Kieku l-Partit Nazzjonalista rebaħ l-elezzjoni ġenerali u żamm mal-wedi tiegħu, il-Monti tal-Belt ilu jarma fi triq l-ordinanza minn Diċembru 2013. One News jinsab f'pożizzjoni li jippubblika korrispondenza li l-eks Ministru Jason Azzopardi bat lil-bejja tal-Monti u fiha iddikjara magħhom li kien lest jintrabat li l-Monti se jibda jarma viċin id-daħla tal-Belt. L-email li qed niżvelaw hija datata d-9 ta' Marzu 2013 u faċċjat minn One News Simon Busuttil kellu jammetti li l-weda saret. Il-bejja tal-Monti avviċinaw lill-amministrazzjoni tan-Nazzjonalista ta' dak iż-żmien. Dak iż-żmien il-Ministru responsabbli qal illi l-Gvern Nazzjonalist, il-Partit Nazzjonalista jerġa' jiġi elett lest illi jikkonsidra triq l-ordinanza. Azzopardi ma ġixxiex min jeddu u fl-email stess kiteb kif kien ġab l-approvazzjoni biex ikun jista' jieħu din il-pożizzjoni. Dan fi żmien li Simon Busuttil kien viċi kap tal-Partit Nazzjonalista u kiteb il-manifest elettorali tal-partit. Jason Azzopardi bat email ċoħe l-bejja tal-Monti fejn qallhom illi il-Partit Nazzjonalista se jkun qed ipoġġi il-Monti hawnhekk proprju fi triq l-ordinanza, ġifieri inti tikkundanna. Ara, l-ewwel nett, qiegħda tiżbalja. Jason Azzopardi urili l-email. Iżda Simon Busuttil iddikjara li issa mhux qed jaqbel mal-Monti fi triq l-ordinanza u m'għandux problema li jmur lura minn dak miftijem. Permetti l-ħawieġbek. It-tieni, jien ma naqbilx li fit-triq l-ordinanza ikunaw il-Monti. Nispera li hija ċara. Fil-programm elettorali din mhijiex qiegħda hemm. U anki kieku kienet hemm. Anki kieku kienet hemm. Busuttil kellu wkoll dan il-messaġġ xi wassal lill-bejja tal-Monti u l-familji tagħhom. U taħt it-tmexxija tiegħi fit-triq l-ordinanza ma jkunx hawn suq.